issa ser jiġi mwassal bl-isbaħ xewqat ta' Beauty Wisdom, il-Katalan, Game Breaker u Your Beauty Essence. Antonello bel inselmilkom jagħtikom merħba 57 episodju mis-sensiela botta u risposta fejn il-lejla sejrin niddiskutu l-kampjonat dinji tal-Formula 1 illi sa fl-aħħar wasal biex jibda naħseb l-itwal staġun l-istorja tal-kalendarju 24 tellieqa, 6 sprint, voldiri għandna pratikament minn issa sa 8 ta' Diċembru fejn ser ikollna l-azzjoni madwar diversi trakek matul id-dinja u dan ħan iddiskutuh fil-programm tal-lejla flimkien ma' żewġ ħansejħulhom hekk uċuħ familjari l-ewwel nett għandna lil Andrew Zart li huwa nista' ngħidlek ir-right hand man tiegħi fejn jidħlu dat-tip ta' programmi. Andrew. Sellimlek Antonello u passoltu grazzi tal-istedina għal-lejla. Il-ġimgħa l-oħra kellna l-Ben Edwards Andrew llum għandna nistgħu ngħidu hekk ġurnalisti ieħor ta' l-istess karatura li għandna l-unur li magħna jkollna lil Pierre Vella, l-ġurnalista akkreditat mal-FIA. Pierre insellimlek. Sellem lilek u l-Andrew wkoll, għaddin grazzi tal-istedina, looking forward biex għal-programm ieħor interessanti żgur. Kemm fuq il-Formula 1 żgur ħajkun interessanti. Eżattament. Għandu wkoll jingħaqad magħna minn ftit ieħor membru ieħor tad-Dipartiment tal-Formula 1 tal-Kamra Sportiva qed nirreferi għal Wayne Micallef. Issa dan it-tant ukoll kull min jixtieq jintervjeni matul dal-programm forsi saqsi xi domanda jew għandu xi opinjoni fuq dan il-kampjonat li wasal biex jibda feel free li tintervjenu permezz tal-sezzjoni tal-kummenti illi għandna miftuħa fil-Facebook Live tagħna wkoll. Xi ftit aġġornamenti fejn jidħlu darts ukoll bħas-soltu il-Premier League illum qegħdin ġewwa Exeter fejn Michael Van Gerwen tilef l-ewwel logħba tal-kampjonat tista' tgħid hekk kif tilef 6-3 kontra ċ-ċempjon tad-dinja Luke Humphries. Bħalissa m'għaddejja l-logħba bejn Nathan Espinel u Peter Wright imma fuq dik ħanilqu inkellmukom kif tispiċċa din il-logħba. Mela, sinjuri, wasalna biex nibdew l-itwal staġun tal-Formula 1 fejn kif għedna għandna 24 tellieqa u 6 sprint dis-sena. X'sensazzjonijiet għandkom għal dan l-istaġun illi verament wasal biex jibda? Andrew, Pierre, nafx min irid jibda minnkom. Andrew. Mela għaret, nibdajn. Nerġa' nsellimlek Antonello passoltu grazzi tal-istedina. Da se jkun staġun twil ħafna 24 tellieqa rekord. Peace enormi għal kulħadd, konna ngħidu għas-sewwieqa, għall-crew, għal kull min jaħdem fid-dinja tal-Formula 1. Mhix ċajta 24 tellieqa, inkluż is-6 sprint, imma ħanajdu 24 tellieqa għalissa. Ivvjaġġ qiegħed ħafna pressure fuq il-crew u strain. X'nistennew minn dan l-istaġun, naħseb ikollna ngħidu tajb nippuntaw li dan ħajkun il-75 staġun tal-Formula 1 ħan iċċelebraw milestone partikolari. Staġun interessanti minħabba l-fatt li ħan nitkellmu fuqha iżjed fil-programm. Nafu li għas-sena d-dieħla Lewis Hamilton ħajnaqat mal-Ferrari u din se tkun l-aħħar staġun tiegħu mal-Mercedes u tajb ngħidu tul il-karriera kollha tiegħu dejjem kellu Magna Mercedes waraj. Kemm meta kien mal-McLaren kif ukoll meta mbagħad ingħaqad mal-Mercedes. Affarijiet oħra naraw Max Verstappen jerġa' xieħu ir-raba' kampjonat. Naħseb l-affarijiet qed jgħidu ħajibda favorit. Tajb ninnutaw li dis-sena tirritorna anke l-Grand Prix taċ-Ċina wara nuqqas ta' 5 snin. Pierre, minna ħadilek.
Għal-tajab, Andrew, ħajkun staġun twil ħafna. L-istess ħaġa l-endorser li għal-Andrew ħajkun għara stress kbir. Tajab li najdu li jina sa l-ewwel ġimgħa ta' Diċembru kont involut f'kumitat within the FIA inħabba sustainability, għal raġuni li aħna din naraw 24 kampjonat, imma jekk wieħed jikkonsidra li vjaġġar li tisir u l-spostament li tisir, kultant tibda tajt imma dak kif marru North America u mbagħad tiġi ġew l-Ewropa. U fil-fatt jiena kont parti minn grupp ta' 6 min nies, konna 6 min nies fejn analizzajna naqra il-kampjonat tal-Formula 1 u tajna l-opinjonijiet tagħna kif jista' jitteb. Fil-fatt diġà twikja ftit biss fil-rapport tagħna tħanna f'dettall, jiġifieri wakka x'tip ta' ajruplani qed jittieħdu, x'qed isir mill-lat ta' pedok, x'tip ta' fuel qed jintuża. Jiġifieri xi ftit jew wis dal-piece qed jaraħ kulħadd. Jiena dejjem ngħid mill-esperjenza tiegħi. Aħna nħarsu lejn l-ispettaklu li inti għatem komdu fuq is-sufan jew fuq is-salot jew fuq u qed tara dak kollu li għaddej. Tkun hemmhekk issa tgħid different ball game, jiġifieri mhijiex party, għaxa tispiċċa. Assolutament. Tifhimha, veru għandhom il-curfew ma jistax jaħdmu tal-ħin, imma li tispiċċa fid-9 nofsa ta' bil-lejl, tmur il-lukanda, sakemm tinħasel u tiekol isiru tard. Torqod before you know is-sitta daqlek l-alarm qom titlaq lejl x'ismu. Da din ngħidu mhux id-drivers, din ngħidu it-team, jiġifieri minn kwalinkwa aspett, jiġifieri di minn ma trid toħloq ċerta psychological stress. Jiena ftit huma n-nies li naf li kienu fil-Formula 1 jiena issa ormai mis-79 għaddejn segwi l-Formula 1 uffiċjalment. Li żammew familja. U dik xi ħaġa li għandna li hemm bżonn li wet għax mhux lok ħanerġa' ngħidu aħna naraw l-ispettaklu u x-show, imma it's not an easy task. U naħseb jiena illum ikkonferma Verstappen waqt l-intervista fejn qal isma' this is not sustainable. U jiena ngħidlek li jekk ħaniqpaw nagħmlu hekk, jekk ħankomplu nġebdu f'dal-kampjonat, naħseb ħanitilfu l-valur tiegħu. Ħanitilfu l-valur tiegħu fis-sens ta' mhux ħaniddejqu tax aħna dilettanti naħseb kif aħna dal-itleċċur li jkunu naqra bikwit u da xarejlu nofsu kolli konna esterja għax ma jkunniex karozzi. Imma wieħed irid taħares lejn l-aspett uman. Ġifieri da ħadmu robot. Eżatt. U ifhimha jekk ħan nispiċċaw qed inħarsu lejn l-aspett ta' show, ta' esibizzjoni, ta' ngħidlek il-valur tal-Formula 1 ħaj spiċċaw. Naħseb il-valur tal-Formula 1 huwa mill-iktar sport li hemm, ġifieri minn kwalinkwa sport ieħor. Hemm ċerta disċiplina li ma sibux sport ieħor, jiġifieri minn kwalinkwa aspett, jiġifieri mhux qed ngħid għad-drivers ta' waqt sempliċement dawk il-mechanics li jisma' dak id-driver li qed isuq it-truck, isma' dak li qed isajjer, jiġifieri kulħadd għandu responsabilità tiegħu. Naħseb issa bih fil-Formula 1 li kif tim tal-futbol għandek 11 player li qed jingħaqdu with one objective, tim tal-Formula għandek 75 ruħ fit-trek, għandek 120 oħra din fil-fabrika li daw flimkien qed inħarsu li objettiv wieħed li jirbħu mhux it-telli għal kampjonat. U fatti naħseb Pieri kolli ngħid ma stajtx qed taħjar dak li kont qed inħossi fuq il-fatt li ħanna staġun twil. U fatti Carlos Sainz isu qal qabel ma nħalli li jekk issaqsija Antonello. Isu qal il-punt tiegħek tal-valur, naħseb jien kif fimtu jien, isu qal jekk ħankomplu nżidu tliela, isu nitilfu dik xi ħaġa speċjali li jkun hemm dwar il-kampjonat tal-Formula 1. Fakkat żiżat domanda Pier, dan ir-rapport ma jsemmix il-fatt li 24 telli għaw ħafna. Jien personali naħseb illi 20, 18 Le, ħanajdek, aħna ħarisna lej l-aspet, speċi aħna id-duty tagħna kien, isma' qabdu l-kampjonati kollha, ġifieri mhux qed nitkellmu fuq il-Formula 1 biss qed nitkellmu eżatt. Issa, rightly so. Jien ma nistax nibda mill-kampjonat tal-go-karts, jien ma nistax nibda mill-kampjonat ta' drag racing, għaliex għax il-kampjonat tal-Formula 1 huwa l-iktar li hu vast. Sewwa, qas tar-rally mhux daqshekk vast. Mela inti titħares lej l-aspett. You have to quantify il-displacement tan-nies li għandek minn pajjiż għal ieħor. U mbagħad toħroġ il-fattur. Minn daw il-ġranet kollha, daw in-nies kemm għandhom leave, holidays. Irridu nżommu f'moħħna li
il-maġġor parti tan-nies li s-sibtu l-ħadd ma jaħdmux, jiġifieri inti għandek 5 tiem qed taħdem u mbagħad għandek dawn in-nies għaddejjin gas dawn, jiġifieri inti x'letteralment spiċċajt ir-rejs qed tibda żarma bejn kollox fit-trak, irkibt jekk qiegħed fl-Ewropa u tlaqt jekk ma tlaqx aqbad l-ajruplan u sejjer xi post ieħor. U rridu nżommu f'moħħna l-aspett ta' travelling. Tkun fl-Ewropa huwa mod. Imma tkun qed tiċċaqlaq minn time zone għall-oħra. Jiena waħda mill-affarijiet niftakar l-ewwel telli għalek kien hemm ġewwa Singapore. Qed nitkellem ma' xi ħadd għatlu sma' id-drivers fejn qegħdin. Għalli drivers għalli żammew l-istess orarju li hemm L-Ewropa. inħabba l-body strains. Illum il-ġurnata night races għandna 3-4 li tista' jgħidilhom hekk. Jiġifieri hemmhekk qed tara li inti subconsciously il-ġisem tiegħek ukoll qed move out of the norm. Jiġifieri diġà tistressja. And this applies to everyone, no? Ġifieri dik waħda mill-affarijiet li aħna ndirizzajna. Kif għattajjeb inti, Antonello, aħna fir-rapport għadna, isma' dan nixtiequ li bħala sport ma jsirx show, għax hemm differenza. Sewwa jekk irid tagħmel show xi ħaġa, show titla' fuq stage, tipprattika kif meta inti tmur tara musical u tara ma nafx kemm il-darba. Miegħek l-istess post, dedin ngħidu. Nies qed jispustjaw ruħhom minn post għal ieħor. U ma ninsewx. Għaxi kultant ninsewwa wkoll. Li hemm il-periklu. Ġifieri il-periklu ta' driver, il-periklu tas-sewwieq, tal-mechanics, ġifieri ta' kwalinkwa, ġifieri mhux kwestjoni li isma' qed intella spettaklu biex jieħdu gost. U ġifieri aħna bħala capacity we were addressing 20 races, and I'm sure li minn ħares li il-bilanċi tal-finanzi fl-aħħar tas-sena qed jgħid li isma' insija x'ħankomplu nżidu. Imma naħseb l-importanza fija f'dan ir-rigward li nagħmlu evaluation. Jiena personalment, jiġifieri nara daw iż-żewġ races li għandna. Sa Baħrejn diġà stabbilixxiet ruħha bħala trek sabiħa, jiġi interessanti. Imma hekk ħanibdew kif intom tafu dal-weekend il-weekend li ġej itlaq ħajsiru s-sibt. Kultant ħafna nies għandhom memorja naqra qasira. Jgħidux is-sibt u jsemmu lek Las Vegas s-sena għaddiet. L-aħħar Grand Prix fis-79 li sar ġewwa South Africa kien pajjiż fejn it-tliela kienu jsiru s-sibt. Jiġifieri dejjem nhar ta' s-sibt kienu. Jiġifieri kan qogħdu nagħmlu isma' ġew għandhom ir-Ramadan u ħanċaqalqu mela allura jien ngħidlek mela ħassuq fl-Ewropa Easter Sunday, isma' Easter Sunday hija l-ikbar festa li għandna tal-Kristjaneżmu. Infatti kombinazzjoni m'hemmx telli dik il-weekend. Imma kellna tliela. Kellna fil-passat ekku. Jiena darba Imola konti għad jiġifieri Easter Sunday, jiġifieri ħanoqogħdu sejrin. Nistgħu nsemmu l-iktar waħda magħrufa Donington 93 li kienet saret f'ħadd il-għid. Le, jiġifieri Easter Sunday xi ħaġa mek ħanoqogħdu sejrin hekk ifhimha. Jiena inħoss li kwalinkwa suġġett għandu jittieħed fil-mertu tiegħu. Ġifieri jekk aħna llum qegħdin nitkellmu fuq il-Formula 1, mhux se jkolli guest coach ta' tim tal-futbol, għax jiena ma nafx naqbad ngħidlu. U probabbli hu taf kif, ma naħseb l-istess ħaġa għandna nagħmlu fil-Formula 1, kulħadd għandu jżomm l-identità tiegħu. Again, jekk naraw x'qed isir fl-Amerika, jiġifieri qed insemmu Detroit issa wkoll, mela allura isma' ħansiru letteralment circus, veru Formula 1 kultant nirreferuha bħala circus għax they move from one place to the other bit-traks u kollox, imma jekk ħanoqogħdu sejrin hekk. Ħanitilfu. U li hemm interessanti li drivers qed iħossu għadi. U drivers, ġifieri with hand on heart, they are talking publicly about it. Mhux qed jitkellmu wara jgħidu isma' ħares aħna il-mod kif mixin l-affarijiet ma tantx qed neħdu gost bihom. And rightly so. After all, daw wara kollox, huma they're putting up the show, u l-oħrajn kollha l-extras to make up the show. Eżattament. U inti semmejt it-telliqa tas-sibt, Pier. Naħseb ħafna nies kważi għalaqas taw każ min forsi jsegwi mis-sufan, forsi bħali, laqas taw każ ta' Las Vegas li kienet is-sibt minħabba l-fatt li għalina l-Ewropej. It-telliqa kienet fis-7 ta' filgħodu l-ħadd. Jiena Andrew biex ħankun sinċir miegħek kif uploadjajt il-kalendarju ta' dis-sena. Għattara t-tela ħażin da, u reġgħet mbagħad għattej għax l-ewwel żewġ tliela. Dil-ġimgħa ma nafx kemm intqajt ma' nies jien. Kulħadd jgħidli. Li minn għalihom il-ħadd. Il-ħadd all right, u lex il-ħadd it-telliqa ħassib ta'. Ġifieri taf kif issa dik kienet kważi unannounced biex ta' xogħol li għandna l-ewwel żewġ tliela
li ħajkunu fej Las Vegas domna mpaxxu ma nafx kemm minn sena qabel li ħadkun is-sib di. Użur. Fej daw l-orarju tagħhom ftit sigħat iktar qabilna, ġifieri qegħdin ngħidu satejn iktar minna, ġifieri il-ħin ħajkun Mhux hekk. meta bil-lejl da. Eżatt, mhux bħal Las Vegas. Las Vegas disa sigħat warajna, kontrarju. Mela, imma għotteni argument li għanna illum. Ħan id-devju ftit mis-suġġett għal-kem għadu korrenti u naħseb sejbqa korrenti staġun sħiħ Pierre. Il-trasferiment bomba ta' Sir Lewis Hamilton għal mal-Ferrari fl-2025. Għat tisma naqra tiegħek l-ewwel net fuqha u x'riperkussjonijiet tista' toħloq fil-grid ta' din is-sena. Jiena personalment ma qabil xejn li jsir announcement daqshekk qabel li fedna qasbejna kampjonat ta' dis-sena u da diġà ħabbru. Aħna normalment tradizzjonalment kif noqolbu lejn Monza nibdew nisimgħu iċ-ċaqliq. 446 million mhix xi ħaġa li tarmihom u dak huwa l-ammont bażikament give and take li ħajħu Lewis Hamilton għax barra l-50 miljun li ħajħu għal kull sena li għandu ġbida kull mandu kuntratt ta' sentejn. Il-kumpanija tal-Ferrari biex ngħidlek kumpanija tal-Ferrari qed ngħid l-imperu tal-Agnelli beħsibhom jinvestu ħafna affarijiet li għandu Lewis Hamilton. Da hemm żewġ aspetti. L-ewwel ħaġa hemm l-aspett li l-Mercedes bnew karozza madwaru. Ġifieri da letteralment raw x'kien hemm ħażin fil-korsa s-sena waħda minnhom kienet driving position li għalisma hija karozza qatt ma nistax dak il-feeling u xaqalqu driving position inħabba fih. Il-karozza tidher li kompetittiva l-aħħar u out of the blues mela mela dis-sena ħanippruvaw niġġieldu għall-kampjonat. Out of the blues tfaqqa sajjetta fil-bnazzi u jgħidulhom da li sejra il-Ferrari. Mela da diġà ħoloq inconvenient. Tajd li għamlu sew il-Ferrari, jien naħseb li l-umġata bħal kwalinkwa ħaġa oħra, il-flus jieħdu naqra ta' an upper step fuq l-affarijiet l-oħra. Jiena personalment ngħid isma' mela Charles Leclerc taw kuntratt fit-tul. Għalija jiena s-sena li għaddiet Carlos Sainz għamel kampjonat aħjar minn Charles Leclerc. Mela għandi żewġ tfal li tilajn at a rapid pace. U ħanibni fuqhom. Out of the blues ġej Sir Lewis Hamilton. Mela allura naħseb jiena Charles Leclerc dis-sena ngħidlek li Carlos Sainz mhux se jċedilu waħda rajt li so. Ġifieri mhux se naħseb ħajqgħod team order se qed jgħidlu ma ċedilu ħaġa oħra. Jgħidlu nasa sejjer sa nagħmel fattija. Is-sena d-dieħla ma naħsibx li Fred Vasseur ħajgħidlu lil Lewis Hamilton ma ġej Charles Leclerc wara b'naqra ħalli forsi nġibu xi punti insija wkoll. It-tielet ħaġa tgħid li Fernando Alonso m'għandux 40 sena imma da xi ħalla li hemm fis-sema ta' ħanikteb, daħħal miegħi driver li sena dil ħajja 40 years tajli ma dak Lewis Hamilton. Imma ma rridux nżommu qudiem għajnejna. L-Ferrari l ma jibħu kampjonat u kombinazzjoni rebħu kemm Raikkonen ma nafx kemm il-sena ilu. 17. Jiġifieri il-Ferrari għandhom bżonn li jerġgħu jitilgħu hemm fuq għax kemm il-World Champion ġabu Fernando Alonso, Sebastian Vettel, it-tnejn li huma fottewhom huma stess. Ġifieri ħalli noqgħod ma nqogħdux nomoduha, ġifieri t-tnejn ġew determinati li jsiru World Champions, kellhom karozza tajba, imma bħal inkwa ħaġa li Ferrari dejjem ifallu fuqha, issejna Ferraristu kburi ta'. Imma il-fatt ta' mismanagement li hemm ġo l-kumpanija xi ħaġa inkredibbli, kienet teżisti minn żmien Marco Piccinini, ġifieri qegħdin ngħidlek many moves away, u sfortunatament dibqa' tgħaddejja. Din ta' Lewis Hamilton, personalment, image-wise ngħidlek tajba, għax Michael Schumacher ukoll speċi ħoloq image u tgħidli u Jim u daġ ġej ukoll. Imma meta jiena ftit tal-ġranet fit tal-ġimgħat ilu qed ngħid lid-dinja isma' melejn għandi Charles Leclerc, det inrawmu. Dan ħajkun future world champion, ħantieħ long term contract. Isma' għandi Carlos. Ġimgħa qabel kienet dik għal ġieħna fil-fatt. Issa ħalli ngħidu kollox Lewis Hamilton ilu jħabbat il-bib ta' Maranello, ta' jiġifieri xtara la Ferrari u l-Ferrari u l-Mercedes ġalu bieħa ħalli ma xiex bil-Ferrari, ġifieri any Formula 1 driver, any driver who's joining the Formula 1 clan, naħseb deep in his heart dejjem jgħid isma' nixtieq li għalli qasam il-ġurnata suq bil-overall ħamra għax hemm ċerta prestiġġju, ġifieri nafu l-istorja tal-Ferrari. Imma ifhimha jiena inħoss li tkun to create a bit of repercussions. Image-wise, I'm sure li l-Ferrari bħala azienda ħajgwadanjaw għax ifhimha llum Lewis Hamilton għandu ċerta personalità, għandu ċerta karisma.
Jiena u wieħed mill-iktar drivers li veru joġobni, ġifieri minn kwalinkwa aspett mill-aġir tiegħu kollox. Ġifieri għalija he's a complete person, ġifieri immatura ħafna over the years. Ġifieri dak it-tip ta' investiment, imma it-tim ħajkollu ċans li jirbaħ kampjonat, ġifieri Charles Leclerc dis-sena ħajkollu naqra ta' xewka fil-warrani minn Carlos Sainz. Is-sena din ħajkollu Lewis Hamilton għal sentejn, ġifieri da semel Charles Leclerc ħajmel 3 snin issa jistenna li forsi jirbaħ kampjonat jekk ikollhom karozza kompetittiva. Fil-fatt, Antonello biex ngħid hekk, jien meta rajta, jien ħassejt li kienet naqa' mhux ngħid qalu explicit ma issa nuqqas ta' fiduċja f'Leclerc, issa qed tajt mela tajnih kuntratt tajjeb. Biex issa ġibna u forsi tajta nibdu t-tim madwaru seba' ħodara. Biex issa ġibna l-Hamilton, ġabu l-Hamilton. Aħna fil-fatt Taf xed fil-reazzjoni tiegħi Antonello. Fuq din Iddiskutejnija l-erba' membri. Anke video għamilnija. Eżatt, jiena personalment kont maħsub kif rajt l-aħbar, speċi Nasab hija move aħjar għal Hamilton milli għal Ferrari. Biss għal Ferrari hija tajba minn l-entità image kif qal Pierre. Jiena għadu kmini, għax kull marajna żewġ practice sessions illum. Id-darba għal. Ħana jidek ħallu l-kampjonat, ħallu l-kampjonat jibda. Jizvolġi wkoll. Jekk il-Mercedes ħatkun kompetittiva, ngħidlek li ħanaraw ħafna sorpriżi, għax jekk ħatkun kompetittiva, il-karozza letteralment inħadmet madwar Lewis Hamilton, jiġifieri kważi George Russell ma kellu input ta' xejn. Mela da ma jistax kważi date week dikar li jitfgħu ħedda disadvantage. Jalla l-karozza tkun kompetittiva, għax wara kollox aħna ma nixxuqx li reġa' jkollna walkover ta' Red Bull, jiġifieri għanqas ikollna tim ieħor li jista' jissielet ma' dik li qed quddiem. Imma naħseb jiena Toto Wolff kellu għalfejn jkun maħruq Alfred Vassier fejn daw ħbieb antiki kważi kibru flimkien l-uniku żewġ team principles li meta jkun qed jitkellmu tnejn li huma jitkellmu bil-Franċiż, jiġifieri unlike the rest of the crew, u dak kważi ħali għax ma nfurmax li Lewis li ħadu il-poċa u Lewis Hamilton. Issa kif qal tajb Antonello, jiġifieri naħseb il-fatt ta' Lewis Hamilton kienet sajt ta' bil-nazzi, naħseb fil-miliet ta' easter egg, letteralment, għax hekk kienet għal-kasu. Imma, there's an image thing, ġifieri 446 million, naħseb jiena nobody's going to throw them away, for sure. No. Naħseb forsi rrid tinsaqsi xi ħaġa, Pierre, ir-riperkussjonijiet li din move ħatoħloq għall-bqija tal-grid. X'passi se jieħdu l-Mercedes issa? Per eżempju. Hemmhekk ħanajdek ħanoħolqu a vicious circle, jiġifieri. Domino effect tista' tgħid. Diġà din naraw. Isma' who's going to replace him? Who's going to come? U jista' jgħid il-każ li pereżempju tittassijatinu smajna il-Pierre Gasly qed igerger għal isma' għalina probabbli ħanibda fit-textim ieħor ta' jiġifieri l-Alpini għalija jalla lillum imma it-tettim li kellhom testing kien diżastru ekoloġiku, jiġifieri ma nafx dak fejn hu sejjer, onestament. Tettim principles li nbidlu u daqqaj waħlu f'dak waħda. Imma naħseb jista' il-każ li jkollna musical chairs, jista' ma jkollna xejn għax kif intom tafu qed tisemmu id-Driving Antonelli, jiġifieri da middera L-lum Antonelli id-daluda, sew il-prema fil-kwalifikazzjoni tal-Formula 2. U la titkellmu Formula 2. Infatti spiċċa qudiem it-teammate tiegħu. Taħlet il-naħbar illi Pushmajni il-ħal pole position illum diskwalifikat. Volli għada maħ nista naraw fl-azzjoni, dan ifisser illi mal-feature ta' sibt fuq il-pole position se jkollna t-tieni karozza tal-Invicta Racing ta' Gabriel Bortoleto biss korta waħda Antonelli ħafna jgħat u sista sew Berman kif ukoll it-tim tal-Prema dew ħafna fil-kwalifiki tal-lum biss biex inkomplu fuq is-suġġett. Jiena Pierre għandi frasi illi dak it-tieni siġġu tal-Mercedes sejmu nsieħbek, Fernando Alonso. Ifhimha, li naħseb dak ħatajdi sejr Carlos Sainz, imma
Ma nafx, wieħed irid jara. Ħanerġa' ngħid, jiġifieri naħseb smajtuh ukoll fil-kummenti llum fejn meta Max Verstappen qal isma' għalina tinħares 24 races they're not sustainable. Fernando Alonso qabad Sekonda tista' tgħid. għal isma' għal biex qed jgħid naħseb wara aħna. Kienet jirreferi mhux għax huwa qed isuq Austin Martin, kien jirreferi għall-età. Okay? Jiġifieri we know there's an age gap, issa fit kemm inti fit, the older you become. Obviously l-istess ħasħobtu ħafna iktar. Fil-fatt Fernando Alonso qalu stess fej fit-taġġanet ilu beda jgħid sammur flok Lewis Hamilton għand il-Mercedes u kulħadd beda jċaqxaq saqaj. Daw stess għal isma' għalina ħanara naqra kif l-andament tar-races kif ħajmorru u mbagħad I will decide what's going to happen. Għalhekk qed inħares lejn l-aspett ta' Lewis Hamilton li da sena diħna meta ħajnaqgħod mal Ferrari ħajkollu 40 sena. Jiġifieri tgħidli ma fandġu mhux hekk kien u Nigel Mansell mhux kważi 40 sena kellu meta rebaħ l-ewwel kampjonat tiegħu ma qegħdin nitkellmu fuq 24 tixja. Jiena I don't U żmien differenti wkoll. Ma rridx naħseb sa f'Diċembru fl-ma stat ħajkun kulħadd. Għax this is no joke. Jiġifieri tagħmel kemm tagħmel training u tagħmel preparamenti. That one time kien hemm ċerta teams. They were even considering li kollhom a second team, jiġifieri letteralment jalteraw il-team members bejta li oħra to relieve them. Imma irrealizzaw li tant ma jistgħux jaħdmu bħala team minn kwalinkwa aspett, għal-isma għal we can do it. Issa hemm xi teams minnhom li letteralment ħajkollhom mechanics li they will be pulling around. Jiġifieri tajt isma' dan istana, imma mbagħad joħloq il-fattur ta' pereżempju pit stop. Daw tant jidraw il-xurxin. Da jiġifieri li ma nistax inneħħi Coordination. Unġibbe xi ħadd ieħor tajli kien hemm każijiet fejn korrew ħaġa oħra. Jiġifieri dawn ma kollha aspetti li they're being addressed. Jiena personalment avolja iridu li jżiduhom is-sena d-dieħla. Jiena ngħidlek at the end of this year naħseb mhux kun speċjal kampjonat ta' naħseb jiena somebody is going to start ringing alarm bells isma' guys. But this is not attainable. It's attainable from a financial aspect, għax obviously ħanamlu l-miljoni mill-lak tal-FIA u mill-lak tal-FOM, but we will tend to lose the sport too. As that is my gut feeling. Mela, morru għal-argument ieħor. Bidlu interessanti, ser insibu din id-darba fin-naħa ta' wara tal-grid fejn araw Komatsu ħaddu Gunter Steiner fit-tmexxija tal-ħass. Andrew, ħan nistaqsija lilek darba d-domanda u mbagħad hekk tintervjeni Pierre fidejh. Kemm taħsbu li din iċ-ċaqlija tista' tgħin l-Amerikani biex jinqalgħu minn qiegħ il-klassifika? L-ewwel nies naħseb irridu ngħidu li di kienet move kbira, tajjeb niftakru kemm għal ħafna nies kien maħbub Gunter Steiner, ħafna nies kienu jħobbu lil Gunter Steiner, kien karattru pjuttost rikonoxxut biex ngħidlek fil-paddock, kellu ċertu statura tista' tgħid. U issa dan warrab biex għajaw Komatsu ħa over minn floku. Fil-fatt kont qed nara insejt kien l-ewwel practice jew t-tieni practice, kienu qed jitkellmu fuqha fil-kummentarju u qal li għajaw Komatsu huwa iktar introvert minn Steiner li biex ngħidu kollox mhix daqshekk diffiċli. Imma mid-dera huwa appassjonat kbir tal-motorsport, determinat immens il-bniedem u jiena naħseb li iva kapaċi forsi jgħinhom jinqalgħu mill-aħħar post tal-dis-sena. Kif għadep Andrew, Gunter Steiner is a very colorful character, jiena il-xort li ġibt il-tip tiegħu iffermat minnu stess u nħeġġixkom biex taqraw il-ktib, ġifieri fimma hemm 3/4 minnu kollu klim ħażin. Tamma Pipeline il-ktib ta' Steiner. Fil-fatt iċ-ċajta kienet li meta konti qed fil-motorhome tagħhom qed nieħu kafe u rajtu diħa tista' ċans. U kien hemm John Sayward, ġurnalist ieħor famuż Ingliż. Iva magħruf ħafna. Għallu insejt l-aħħar darba, għallu li kien hawn xi ħadd kelmek daqshekk edukazzjoni. U dar lejja da għalli ġviri ma stax nifakjalek għatlu għamel li tritu għatlu għamħattet jara najt. Għanajlek kien hemm żewġ aspetti. Rightly so, minn il-replace, he's a technical person, very methodical, no comparison character-wise, u il-team il-qoddim ħajmxi.
Bistajb li ngħidu li sa ċertu punt Gunter Steiner ġab l-istorja kważi fuq stess u jisempliċi ħafna. Jekk naraw Drive to Survive tal-kampjonat ta' qabel, u tkellem diversi drabi fuq il-biċċa xogħol tas-setting up tat-tim u għal-isma. Gene Haas ħareġ il-finanza, ħareġ l-investimenti, qed nagħmel it-technical know-how u sabu ħadana. Gunter Steiner was growing out of his sheet, f'liema sens, li out of the blues Drive to Survive. Il-popolarità tiegħu splodit. U jiena nħoss li Gene Haas diddejqu dik il-ħaġa li jisma' da bħalli kieku. Aħna din hawnhekk sewwa naf li Antonello u għal-anchorman ta' dal-programm jekk ħanibda ntawwal irsina ħaġa oħra naf li l-Antonella ħanur taħjin. U naħseb jiena Gunter Steiner sa ċertu punt ħareġ naqra out of that comfort zone. Issa it was helping the sport a lot. Għax jaf l-opinjoni tiegħi naħseb ġol Amerika u kien il-fattur prinċipali għaliex in-nies li joħobbu l-Formula 1 għax isma' u jagħti bbażat l-Amerika u ħaġa oħra. Biss mbagħad hi Wayne, good evening. Mill-banda l-oħra naħseb il-fatt li hu beda ddikjara pubblikament għal isma' 50% of the company of the team is mine. U hemmhekk bdew xo naqla l-affarijiet. U fil-fatt fil-ktieb stess isemmi li hu m'għandu xejn dokumentat fuq dil-biċċa xogħol tax-shareholding tat-team. It was a gentleman's agreement. U semmi aktar minn darba dil-biċċa tax-xogħol. Jiena ma naħsibx li there is more to it mill-li rajna ħna. It's not the case li isma' il-ħass ħad iġborhom mill-ieħor telħom il-fuq. Jekk inti ħtibdel il-coach u dawn hekk intom talmuna ħafna iktar, naħseb titbiddel il-players, jiġifieri da għandhom dis-sena. Mhux se jsiru l-ebda mirakli, jekk jsiru mirakli ngħidlek isma' kemm għamilx Dave Gunter Steiner. Ġifieri in a way it was a bit brutal għalija. Issa ħallija li nafu li ħajkun hemm qed jagħmel kummentarju mal-RTL u anke ħajkun l-Awstralja ħaġa oħra. U nixtieq inkun naf se jkummenta fuq it-tim tiegħu da, ma insomma, that's another story. Mela, għadu kemm inaqgħod ma' Wayne insellimlek. Nsemmilkom. Konna qegħdin nitkellmu fuq is-sitwazzjoni Tal-ħass u l-immaġina. żejra, mela Wayne, forsi kummenza fuq il-viġenda il-kwistjoni Steiner minn naħa tiegħek qabel ma mmorru ma' reklami. Nistajt fuq Gunter Steiner. Kienet naqra sorpriża li tipo talaqgħu speċjalment ir-raġuni għalfejn għax appartament kienu qed jgħidu li Gunter Steiner qed jinvesti iktar flus fil-proġett iżda il-Haas ma ridux, Gene Haas ma rridx. Naqbla sens għalija x'inti jekk tkun kompetittiv fil-Formula 1 nafu kemm huwa sport li tinvesti flus fih biex tkun tajjeb u l-Haas ma jridux li qegħdin f'sitwazzjoni fejn huma kuntenti bil-wirjiet tagħhom jinsabu naħseb bħala l-art team jew forsi ħafti taħjar mill-art team jekk mhux l-art. Jiġifieri investiment irid ikun hemm, jiġifieri Gunter Steiner minn dik in-naħa kellu raġun it-tim għandu bżonn iktar investiment ta' flus. Però kien hemm xi disgwit u der li sa tara. Ma kienx wieħed ħalkun onest ma kienx wieħed mit-team principals favoriti tiegħi, kien ħafna xeni u hekk, Drive to Survive u hekk tagħmel li kien xi team principal serju iżda fuq din is-sitwazzjoni kolli naqbel ma' naħa ta' Gunter Steiner jien. Mela, grazzi Wayne għal dina dan l-ewwel intervent tiegħek, mela se mmorru waqfa qasira ta' riklami jibqgħu magħna diversi messaġġi illi daħlulna, diversi temi oħra li diskutu fit-tieni parti tal-programm. Ibqgħu magħna 4 minuti kemm nieħdu tazz-ilma u nerġgħu nkunu magħkom.
Multi Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sbuħija. Żuru wkoll Nails by Xerawna fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21-800-997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Partitarji ta' Napoli, partitarji tal-Arġentina, dilettanti tal-futbol in ġenerali, issimgħu sew Game Breaker ser iġib statwa unika ta' Diego Armando Maradona, LP Bede Oro. Din l-istatwa, magħmula mill-ħadid u ta' dimensjonijiet 1:10, ser tkun disponibbli mill-aħħar ta' frar fl-istabbiliment ta' Game Breaker ġewwa Santa Venera għal prezz ta' €185. Għal daqstant, jekk tixtieq li jkollok din l-istatwa unika ta' wieħed mill-aqwa players li qatrat il-logħba tal-futbol, fittex ibbukja il-kopja tiegħek ta' din l-istatwa ta' Diego Armando Maradona biex ma toħroġx iddiżappuntat. Game Breaker, l-aqwa l-logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Ivvota l-individwu li tixtiequ jirbaħ l-unur tal-People's Choice Award fl-64 edizzjoni tal-Għażliet Sportivi Nazzjonali. Il-votazzjoni permezz ta' SMS tagħlaq fl-ofsinhar fit-2 ta' Marzu. Il-finalisti f'din il-kategorija huma Mario Bonello, Atletika, Clayton Castaldi, Pool, Gianluca Ketkuti, Trap Shooting, Brand Spiteri, Kickboxing, Mattias Spiteri, Ibburdjar, Sophie St. John, Ġinnastika, Colette Sultana, Squash, Tanisha Thornton, Weightlifting, Rona Sherry, Malta Rugby Football Union. Ir-riżultat se jkun determinat bl-għażla ta' 100% tal-voti bl-SMS. Kull SMS jiswa 150 ċentesmu ta' euro. L-Għażliet Sportivi Nazzjonali, is-Sibt 2 ta' Marzu fit-8 ta' filgħaxija, live fuq TVM Sport Plus. Allura t-tieni parti tal-programm Botta u Risposta fejn qegħdin niddiskutu l-kampjonat dinja tal-Formula 1 li ħajibda fit-Olympic ġewwa l-Baħrejn, għandna wkoll xi messaġġi li rridu naqraw, qed nixifnuna proset tal-programm u żewġ esperti li ta' bwejn issa li daħal magħna li tuħu gost tismagħhom għaliex huma wis professjonali, grazzi lilek kemm ta' dana il-komment, insellem ukoll lil Godwin Schembri, Jordi Brinkat li qegħdin jarawna, Steve Kassar, Adrian Manduka, Joseph Manaskalkol qed tgħidilna proset Pierre u Joseph Magri, l-YouTuber tagħna ta' Milan illi qed jistaqsi lilek Pierre taħsibx li l-Ferrari se jkunu aħjar mis-sena li għaddiet, però din id-domanda se niddiskutuha fit-tielet parti tal-programm għal daqstant. Joseph, ma segwina għaliex fit-tielet parti tal-programm ukoll ħanidħlu fid-dettall fuq it-taqtija tal-kampjonat u fuq it-tnejn tal-Ferrari. Mela, l-argument li jmiss u hawnhekk
ser nitkellmu fuq il-McLaren għal daqstant qabel ma nagħti il-mikrofonu lill-panel nitlob lill-istess panel tippermetti li nofs minuta kemm ngħid tiegħi fuq it-tim ta' Zach Brown u Andrea Stella soltu jisir video fej pratikament ngħid x'qed nistenna mill-McLaren din is-sena peress li llum dal-video ma setax isir il għaliex resaq kollox b'ġurnata ħan nisraq x-minuti minn tal-program biex ngħid tiegħi fuq li qed nistenna din is-sena se nkun skiet ħafna bħalma dejjem inkun u l-aspettattivi tiegħi huma ċari. Is-sena qed nistenna illi jew Lando Norris jew Oscar Piastri iġib rebħa d-dar. Is-sena l-oħra sar titjib konsiderevoli fl-aħħar parti tal-kampjonat. Din is-sena qed nittama li x-xogħol sar sew ġewwa Woking il-kwartier ġenerali tal-MTC il għaliex naħseb li wasal iż-żmien illi t-tim tal-McLaren jirbaħ Grand Prix. Is-sena l-oħra ħadna sprint permezz ta' Oscar Piastri fil-Qatar għalkemm hemm min semma sprint. Però bħalma dejjem ngħid ewwin is a win, dis-sena qed nippretendi illi nirbħu tellieqa u almenu nibqgħu mal-ewwel erba' fil-kampjonat tal-Kostrutturi. Ħafna qed jgħidu li hemm possibbiltajiet li niġu t-tielet, però fuq dak l-aspett inżomm saqajja mal-art u ngħid post mal-ewwel erba'. Li ma ħadx pjaċir illum però huwa illi nisma' kummenti tal-kap Zach Brown fejn prattikament qal irridu nistennew il-Grand Prix taċ-Ċina biex naraw il-McLaren fejn qiegħda u anke l-fatt li llum kien hemm xi problemi fuq il-karozza ta' Norris ma tantx daqqew li imma ovvjament dik rridu naraw as we go along fid-dan it-ġimgħa. Biss x'nagħlaq ukoll u niftaħ il-mikrofonu lill-panel l-aspettattivi tiegħi dis-sena huma almenu rebħa waħda minn 24 tellieqa. U hawnhekk ħandur fuq Pierre illi naħseb dall-alto della sua esperjenza jista' jgħallimna ħafna. Pierre, taħseb illi qed nagħmel ħanuża l-kelma qalbit raġonevoli jew qed nara kbir? Ma naħsibx ta' Antonello, jina anzi qed tkun modest ħafna li qed tajt li l-McLaren anqas jieħdu rebħa waħda. Jina qed nippretendi li wara kampjonat daqshekk b'saħħtu li għamlu turnaround tal-bliħ f'nofs il-kampjonat li l-ebda tim tal-Formula 1 kien kapaċi jagħmel. Veterament iddiżinjaw il-karozza u saru kompetittivi bdew jissiltu ma ta' qudiem. Jiena dis-sena qed nippretendi li ħajkunu tim li ħajħabbatha mal-kbar. Jiġifieri jiena kważi qased nikkonsidra li jirbħu tellieqa waħda, x'hekk nhar tellieqa waħda I'm being extremely modest. Biss kif għateb inti naħseb il-kummenti li qal illum Zach Brown kif tkun din id-diskut qabel program, l-istess kantalina li semma qed isegwi Drive to Survive, l-istess ħaġa għal fuq is-sena li għaddiet. Is-sena dik nafu li kien il-karozza kienet diżastru from day one, imma kellek bażi tal-ġen tas-sena li għaddiet armejt kollox issa, jiġifieri da biex qed tgħid li da mhux qed tgħid isma' ġimgħa d-dieħla tara ninsew il-Baħrejn, imma is-Sawdi ħankunu sew. Mhux qed tgħid li fiċ-Ċina forsi ħanibdew nkunu kompetittivi, għax inkella ħanajdlek isma' mela there is something dramatically wrong fil-biċċa tax-xogħol. Jiġifieri nafu li s-sena li għaddiet Zach Brown letteralment dew jikkornerjaw l-sponsors ta' tim għax qolu isma' ħares aħna investejna fik, għamilna l-ikbar budget u tajjeb li ngħidu li statistikament il-McLaren is-sena dit kienet l-iktar tim li żied fi sponsorships. Jiġifieri dik tal-affett kultant ninsewhom dal-affett imma dak qed turi il-fiduċja li hemm fit-tim. Issa l-fiduċja li hemm fit-tim hija qed turi li inti ħad tkun progressiv fl-andament tiegħek. Jiġifieri alla ħares ħanibdew mhux qed nitkellmu fuq il-ħass, imma nitkellmu fuq il-McLaren. U qed ngħid isma' għalhekk li l-putella waħda jew nkun kuntent jien. Le, sorry ta' jiena rridek li jkun hemm tlielaq fejn tissilek mal-kbar u qed tagħti telleqa tajba. Jiena ħankun onest, konxju mill-fatt ukoll illi
ħanuża l-kelma l-grupp ta' madwar il-McLaren hemm il-vari Ferrari, Aston, Red Bull, għax ovvjament huma l-main factor. U Mercedes li bħali qed ifittxu ovvjament jalla tiġi iktar minn waħda ngħidu hekk. Imma jiena biex inkun preċiż l-aspettattiva tiegħi almenu rebħa waħda minn Norris u waħda minn Piastri. Għaliex jiena wkoll minn arroganza nemmen il-McLaren għandna l-aqwa driver line-up. Jiġifieri, bissu mbagħad hemm min bħal ħaddaħħal issa ftit fil-krenu koll l-Andrew illi isu li meta konna diskutu tas suġġett anke għalli stenna li ma tirbaħ xejn is-sena terġa'. Voldiri, jekk forsi inti pjara tittini iżjed tama, Andrew żamm naqra l-break, Voldiri. Ħana l-opinjoni ta' Andrew Wayne fuq dan is-suġġett. Imma. Ara, jiena rebħa, ġiex rebħiet, 6 rebħiet, għalija huma numru arbitrarju alla fine. Għandu jkun tama il-McLaren li jiksbu rebħiet, iva, u għandu jkun aspirazzjoni żgur. Hemmhekk ma nistgħux iskuż ngħidu mod ieħor. Nippretendi li jiksbuhom, hemmhekk m'iniex konvint, kif qedlek qatt ma tista' tgħid fiċ-ċert dawn l-affarijiet hemm ħafna inċertezzi u hemm ħafna timiet madwarhom li ħajkunu qed jimraw għal dak l-istess tir. Red Bull huma champions renjanti, they've been there, they've done it. Mercedes nafu x'kapaċitajiet għandhom u suppost l-istess Ferrari. Fl-aħħar mill-aħħar jiġifieri żgur mhux se tkun faċli li jiksbuha din u le ma nixtukjax ruħi fl-aħħar mill-aħħar kieku ma jirbux telliqa. Ejja ngħidu kieku ma jirbux telliqa, jien ma nixtukjax ruħi. Ma nafx Wayne kif jaħsibha mbagħad. Eżatt, sewa Jien iktar naqbel ma' Andrew koll, fattur li ma tafx semmejna wkoll kemm ħad tkun dominanti Red Bull dis-sena. Għax sena li għaddiet. fit-tielet parti fuq il-Red Bull. Eżatt, għax is-sena li għaddiet minn 22 tal-liqa għandu jkun korreġuni ksejjer żbaljat rabbu 21. Eżatt, ma tkunx waħda. Rabbu waħda Ferrari, ġifieri dik jaf tiddetermina jekk il-McLaren jekux telliqa jew le għax nemmen li kapaċi jkunu t-tieni l-aqwa tim fil-grid iżda it-tim li ġiet tieni fil-kampjonat ta' Għazbis kiseb rebħa. kostrutturi ma kisibx rebħa s-sena li għaddiet, jiġifieri dik tikkonsidraw wkoll naħseb jien. Tajb li konna jekk ikonna program fejn kulħadd jibda jtiju qed naqbel ma' Pier u qed naqbel ma' Antonello, il-programm jitlef il-valur tiegħu. Jiena forsi nixtieq nendorsi naqra li għattin kien li qed nitkellmu fuq tim li għandu ċerta storja. Hekk qed nitkellmu fuq il-Ferrari għandha ċerta storja, hekk qed nitkellmu fuq il-McLaren għandha ċerta storja, qed nitkellmu fuq il-Williams għandha ċerta storja. Ir-Red Bull relatively young team 2005 ma mmorrux il-bot jiġifieri u waslu fejn waslu. Jiġifieri id-DNA tal-McLaren is winning. U hekk naraw l-istorja tagħha. Kemm il-World Champion kien hemm. Jiġifieri jiena lija tirbaħ jew ma tirbaħx. It has to be up there fighting the top teams. Għalija jiena il-McLaren dan l-aħħar 4-5 snin tilfu ħafna affarijiet, kien hemm ħafna konsegwenzi. Ron Dennis, Martin Whitmarsh, kien hemm ħafna biex ngħidlek. Imma id-drivers dejjem kienu hemm. Issa tox tgħidher xi ċardu ma settja xi ħaġa oħra, imma is-setup hija hemm. Jiġifieri hemm ċertu biex nisew li Ricciardo ġaba l-unika rebħa. U Daniel Ricciardo għadda mill-istess inkubu li ġralu meta kien ma' Red Bull, meta ġie Max Verstappen, jiġifieri ifhimha, there was a bit of a political issue going on. Biss ħanerġa' ngħid. Maħniex qed nitkellmu fuq l-Alpin, u qed nitkellmu fuq il-Haas, u qed nitkellmu fuq l-Arbi. Qed nitkellmu fuq tim li nkitbu l-kodba fuqu li ħarġu World Champions minnu. U meta tittara l-istorja tal-Formula wieħed minnhom. Jiġifieri hemm obbligu that they perform. L-istess huma u l-istess il-Williams. Issa nafu biżżejjed id-differenza li hemm bejn budget u mill ta' management.
Jekk il-McLaren dis-sena ħajaslu sa Silverstone, tiftakru s-sena li għaddit Silverstone għamlu mhux kaxxa infernali, naħseb kienet it was a turning point għalihom. Jekk ħanqogħdu nistennew sa Silverstone u l-McLaren ma għamlu xejn, mela very sorry mela jiddispjaċina Diżappunt kbir. ħanibda niklassifikhom bħal Ferrari li daħlet il-politika u meta tidħol il-politika f'tim tal-Formula 1 jiddispjaċina ma jsir progress ta' xejn. And I rest my case. 100%. U fattur ieħor naħseb se jkun interessanti din is-sena l-intratin battle bejn Norris u Piastri. Li volli rajna kemm isu Norris sopra l-patt li l-sprint ħada Piastri u mhux hu, dik se tkun naqra. Naħseb da punt validissimo Antonello li għadek kif għamilt. Ma ninsewx li Nando Norris sa ċertu punt at one time though jisma' he's going to lead the team. Piastri has a lot of knowledge, has a lot of experience u għeddin naraw li wakka mill-latta race management is improving race by race. Mela, this could be a threat għal Nando Norris, isma, jina tinħosni under pressure, għed nsemmu Gilles Villeneuve u Didier Pironi, fil-li Gilles Villeneuve kien għat t-mexxi t-tim, Pironi unħol ta' problemi. Issa mek jidħol il-management ta' tim. Isma ħares aħna dinaw biex tippuxjaw bil-xurxin in a constructive way. Mela, is this thing being done? U dam it-team management it-tiġi, mux jiena u inti, mela jtu kunem xaħat, isma ħares, għajn porġu bil-qeda, għajn raw xinu l-pjantana, deħlin l-lower kantuniera s-sana għamlu, kullħat jitirbaħ, but we don't throw each other across on the wall, kif għamlu s-sena li għaddi tal-darba darti l-Alpin, għaxin kella ħan ispiċċaw, ħan irġanajt, il-McLaren hemm obbligu that they perform, all right, hemm obbligu, ġifiri, kull ġurnata li t-tim tal-McLaren imur lura, edin naraw l-istorja tal-Formula 1 tmur lura. Kif għal tajjeb fejn? Il-ħassa din hemmhekk kif ma derġa sena der team dejjem jitolbu li forsi nqalgħu mill-qiegħ. But we're talking about McLaren ta' ġifieri. Taf kif? Le, naf 100%. Nisperaw illi nejdi u move-on nisperaw li jkollna staġun tajjeb u li ma jkollix għalfej nidħol wara xi tellieqa b'wiċċi aħmar nar jkollhom titnisfoga u nkisser kull mem qed nara l-wejn jitħaq għax qed nara l-wejn jitħaq għax huma dak it-tip ta' videos li joġbu Niftakar xi videos ta' 2022 qabel. Eżattament, nista' ngħidulek jien dak il-famuż video ta' wara sakirt nej meta kont bdejt bil-marċi funebri u kelli rawa fħalqi għaliex kienu telfu telliqa għal Sainz u kważi il-McLaren tilfu t-tillet post tal-kostrutturi dik kien. Dak Canada u Silverstone ta' 22. Canada u Silverstone, Canada iva tal-Canada u koll niftakru. Ma kienx video mill-Halloween dak. Lanqas, dak sistemi ta' Zandvoort ta' sena l-oħra. Insomma, kull sena rrit noħroġ xi videos fuq, imma fuq il-videos tagħna ħan nitkellmu fit-tielet parti tal-programm ukoll. Aston Martin. Inevitabbli ħan nibda bik minħabba l-fatt li wkoll għandek ħan sejħlok dik ir-relazzjoni tajba ħafna ma' Fernando Alonso. Taħseb kapaċi jirrepetu it-tajjeb kollu li dawn għamlu fl-istaġun li għadda? Istaġun li għadda, naħseb jina bdew tajjeb, il-problema kienet development, ġifiri there wasn't a development plan in force, ġifiri daw għabdu ħarġu b'karozza, basically that's about it. Kienet kompetitiva, kienet tepi maħattura avvanza. Wieħed irid jara xi pjan hemm għal dis-sena. Naħseb jiena l-fatt li Fernando Alonso baqem, għaset jara qudiemu xi tip ta' pjan, imma Ferrari wkoll baqem u ma rebaħ l-ebda kampjonat. Naħseb jiena wieħed irid jara l-andament jiena nħobb staġun tal-Formula 1 dis-sena nhar 24 tellieqa, ġifieri da bażikament irid naqsmuh division by 4. Mbagħad irridu niggejġew il-performance ta' kull tim. Waħdu t-tim ħajorik sakemm ma narawx xi ħaġa tal-bliħ kif għamlu l-McLaren is-sena li għaddiet li dis-sena ħad tkun diffiċli għax għandek ħafna mir-races huma viċin ħafna ta' xulxin. Inti you're going to see a progression. Issa dik il-progression at one time qed tieqaf, jew kważi qed tmur lura ħaddor mela we have a problem. Are we going to recover? U mbagħad hemmhekk ħajbdew idoqqu l-alarms. Ġifieri kif nafu s-sena li għaddiet, Fernando Alonso edna l-laħwa ġejja taf kif mhux ħajrbaħ il-kampjonat imma ħana raħu dejjem quddiem. Ora f'isod nisparixxa da.
Ġifieri problemi fil-karozza, problemi tiegħu. Wieħed trid jara, it's still early days. Wakka sal-lum, illum ġifieri jien ngħidlek il-qualifying għada nibdew naraw naqra nieħdu naqra idea ta' fejn hu kulħadd. Biss again, la niġu fl-Ewropa jibda kampjonat ieħor, u l-tilqu mill-Ewropa jibda kampjonat ieħor. There has to be constant development. Zek Brown ġaqalilna, ġifieri għandna saċċina qabel ma nibdew naraw improvement, u ġifieri issa. U minħatijak, Andrew, taħseb. Dwar Aston Martin, ikolli ngħid li naħseb Morris kif qal Pierre li iva sa bdew tajjeb imma mbagħad wara qisu l-Kanada pjuttost sfaxxaw vera ħa xi ġiex podiums l-oħra Alonso imma l-bqija m'għamlu xejn. Biss bdew tajjeb ħafna jidher anke għalkemm għadu kmieni illi hemm potenzjal mhux ħażin għal Aston Martin imma ħatkun kompetittiva ħafna u mhux se tkun faċli għalihom, żgur. Sewwa wis, mela, il-V-Carb, il-tim tal-V-Carb u relazzjoni illi dawn għandhom mat-tim tal-Red Bull. U l-pressjoni illi żewġ sewwa għandhom. Yuki Tsunoda u Danny Ricciardo għandhom jkollu stadju tajjeb investa tat-tieni siġġu vakanti fit-tim tal-Red Bull. Wayne. L-għonet biex tibda bil-V-Carb, jien ma toġobniex l-idea li jkun hemm jisom ġiex timijiet bil-Formula 1 li jisom għandhom relazzjoni daqshekk close ta' xulxin għax hawn rumors li l-V-Carb jisa Red Bull ta' s-sena ikkupjata u hekk. Ġieli rajnija fil-Formula 1 li tim joħroġ f'karozza li tixxibaħ il-tamerja baħ kampjonat is-sena li għaddiet rajnija riċentament bi-Racing Point l-2020 meta ħarġu bil-karozza li kienet imlaqma l-Pink Mercedes, jidher li għandna sitwazzjoni ngħidu simili tech forsi dis-sena mhix xi ħaġa illegali li tagħmel jiġifieri good on them ħadd nemmen li din is-sena għalkemm għadu kmieni jidhru li jagħmlu qabża kbira. Rigward is-sewwieqa Tsunoda u Ricciardo. Jiena Yuki Tsunoda bħala sewwieq bħala pace, bħala pure pace għandu talent. Nixtieq iktar konsistenza forsi minnu għax ġieli naraw jagħmel weekend fejn anke s-sena għedit meta kellu karozza medjokra, ġieli rajna jagħmel weekend fejn kien jiġġieled ma' karozzi ferm aqwa minn tiegħu. Però nixtieq iktar konsistenza minn dan is-sewwieq għax ġieli rajna taħt il-pressjoni pereżempju jiżbalja xi ftit. Ovvjament dawn l-iżbalji bdew jonqsu bl-esperjenza. Rigward Daniel Ricciardo, jien ma qabilx mad-deċiżjoni li iġibu lilu is-sena li għaddiet, però lejla ħadd tal-istaġun kellu xi performances diċenti. Ovvjament ix-xufier għandu żmien issa għandu bejn 34 ikun eżatt, jekun issejr żbaljat għal-metin, jiġifieri ma tantx ma nafx għax pereżempju pa' Fernando Alonso xorta għadhom top level, però minn Daniel Ricciardo preferejt nara li Liam Lawson ikompli b'dak is-siġġu, speċjalment jekk il-V-Carb huma vera junior team isshom ħallu Liam Lawson ma' dik storja oħra. Ikolli nżid. Jidher li mis-siġġu tal-Lawson fil-25 diġà. Ikolli nżid ma' Wayne. Għandha tisfelsja suq ta' trasferimenti. Eddu. Ikolli nżid ma' Wayne naħseb hemm ħafna fuq Ricciardo hemm ħafna paroli fuqu. Li issa forsi jmur flok Perez għas-sena d-dieħla, l-affarijiet ġa lesta. Jiena naħseb ħafna nies kien hemm ħafna underestimation ta'
kif ikkompeta miegħu Tsunoda s-sena l-oħra. Meta reġa' daħal Ricciardo, ħafna nies ħasbu Ricciardo ħajm saħlar tista' tgħid Tsunoda, u naħseb Tsunoda he had the measure of him ikolli ngħid, kien competitive ħafna miegħu, ma kienx hemm wisq xi fridhom, u naħseb Tsunoda jidher Charlie għandu improvements li għamel improvement minn meta beda l-ewwel tal-liqa tiegħu fil-Formula 1. Konsistenza żdiedet ikolli ngħid għalkemm ġieli iva jagħmel dawk l-iżbalji taħt il-pressjoni. Li kien għalija, sinċerament, jien ma nafx għalaq qiegħed hemm Ricciardo, narah naqra ma nafx. Jien għalija kont nara x'għad. Sulta barra mill-liġi. Xi ftit jew nifhem li daħluh is-sena l-oħra. Bl-intenzjoni li għandha Perez eventualment. Forsi, u speċjalment forsi ġast tas-sena l-oħra, tajt sal-aħħar tal-istaġun għax De Vries id-deluta biex ngħidu hekk. Imma meta toqgħod taħseb għalfejn żammejtu dis-sena. U speċjalment irridu nqisu Ricciardo għamel minn għalija 4 jew 5 titlila insej jidir li 4 għamel barra u ħapostu li Lawson. U jiena naħseb li Lawson held his own u kien kompetittiv ħafna fil-Formula 1 u naħseb wara li għalija kien ħaqqu ċans dis-sena ikolli ngħid għalija. Mela tajjeb wis, semmaru għat-tieni waqfa pubbliċitarja għawmana għaliex apparti il-break ta' reklami wara reklami se nintroduċu s-sigla uffiċjali tal-videos kollha tal-kampjonat tal-Formula 1 tal din is-sena, se nitkellmu wkoll fuq il-programm li se jkollna bħala kamra sportiva l din is-sena u mbagħad nibdew niddiskutu naqra flimkien ma' Pierre Andrew Wayne it-taqtija għar-rebħ tal-kampjonat. Il-Ferrari, Max Verstappen u ukoll min naħsbu illi ser jirbaħ il-kampjonat jew se jagħti sfida għall-kampjonat ta' din is-sena. Għaldaqstant, waqfa ta' 5 minuti ta' silma nintroduċu s-sigla uffiċjali u nerġgħu nitlu lura. Ibqgħu magħna. Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sbuħija. Żuru wkoll Nails by Xarawna fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Wasal eluq żmien ommok missierek jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800 997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, il-ristorant għalik. Partitarji ta' Napoli, partitarji tal-Arġentina, dilettanti tal-futbol in ġenerali, issimgħu sew, Game Breaker ser iġib statwa unika ta' Diego Armando Maradona, LP Bede Oro. Din l-istatwa, magħmula mill-ħadid u ta' dimensjonijiet 1:10, ser tkun disponibbli mill-aħħar ta' frar fl-istabbiliment ta' Game Breaker ġewwa Santa Venera għal prezz ta' €185.
Għaldaqstant, jekk tixtieq li jkollok din l-istatwa unika ta' wieħed mill-aqwa plejers li qatrat il-logħba tal-futbol, fittex ibbukja il-kopja tiegħek ta' din l-istatwa ta' Diego Armando Maradona biex ma toħroġx iddiżappuntat. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Ivvota l-individwu li tixtiequ jirbaħ l-unur tal-People's Choice Award fl-64 edizzjoni tal-Għażliet Sportivi Nazzjonali. Il-votazzjoni permezz ta' SMS tagħlaq fl-offsinar fit-2 ta' Marzu. Il-finalisti f'din il-kategorija huma Mario Bonello, Atletika, Clayton Castaldi, Pool, Gianluca Ketkuti, Trap Shooting, Brand Spiteri, Kickboxing, Mattias Spiteri, Ibburdjar, Sophie St. John, Ġennastika, Colette Sultana, Squash, Tanisha Thornton, Weightlifting, Rona Sherry, Malta Rugby Football Union. Ir-riżultat se jkun determinat bl-għażla ta' 100% tal-voti bl-SMS. Kull SMS jiswa 150 ċentesmu ta' euro. L-Għażliet Sportivi Nazzjonali, is-Sibt 2 ta' Marzu fit-8 ta' filgħaxija, live fuq TVM Sport Plus. Preview. Preview. Merħba lura t-tielet parti tal-programm botta u risposta fejn illum flimkien ma tista' tgħid id-Dipartiment tal-Formula 1 tal-Kamra Sportiva, Andrew Wayne u l-ġurnalista akkreditat Pier Vella qegħdin niddiskutu l-kampjonat tal-Formula 1 li se jibda fit-tmiem il-ġimgħa u dik li tkun kemm rajtu hija s-sigla li se nużaw għall-programmi kollha li l-Kamra Sportiva se tkun qed toħroġ matul dan il-kampjonat. Sena wara xi ħaġa naqriżet differenti minn dik li drajtu. Is-soltu ovvjament il-slajd tal-aħħar se tkunu bit-titlu tal-video li se nkunu qegħdin noħorġu għal kull tellieqa bħas-soltu wara kull tellieqa ftit mumenti wara kull tellieqa fejn possibbli ħankunu nidħol jiena bir-reazzjoni tiegħi għal dak kollu li se nkunu rajna wara ftit mumenti wara li l-checkered flag tkun ħarġet. Nisperaw li kon iktar videos bit-biżżima milli videos isni wiċċ laskri. Ħanejdu hekk, x'ovvjament il-burdata ħadd varja skont kemm il-McLaren se jmorru tajjeb. Se jkun hemm ukoll drabi okkażjonali fejn Andrew se jkun qed jieħu posti li prattikament se jkunu dawk id-drabi li nkun indisponibbli minħabba xi logħba tal-Inter jew minħabba għax naħseb nistgħu ngħiduha wkoll issa ċelebrazzjonijiet eventwali tal-iskudetto.
U f'dak il-każ illi Andrew jkun qed jippreżenta l-programm is-sigla ħadd tinbidel xi ftit ukoll. Għaliex kif qegħdin taraw meta nippreżenta l-videos jiena il-kuluri se jkunu oranġu u suwed. Meta il-post race se jkun jippreżentaha Andrew ser il-kuluri tal-sigla tagħna jeqilbu għall-kuluri tat-tim tal-Mercedes, it-tim li ovvjament iżom jaweddu matul is-sajf ukoll ħajkollna s-soliti programmi li rigwardaw is-suq ta' trasferimenti u programmi oħra vari. Ovvjament jekk ikun hemm xi aħbar bomba se nirreaġixxu għaliha mill-ewwel jekk mhux jien Wayne jew Andrew jew Daisy li hu wkoll ir-raba membru tat-tim tal-Formula 1 ukoll. Nhar ta' ħamis ukoll se jibda jkollna il-videos tal-hot laps u informazzjoni oħra relatata mat-tellieqa għal dan il-għan ukoll nixtieq nirringrazzja lil Velocity Sports Racing tal-jal sen oħra se jkunu qed iselfuna s-sewwieqa tagħhom biex inkunu nistgħu nagħmlu l-hot laps insomma prattikament kontenutu materjal li nippreparaw għalih minn Jannar u li issa wkoll nistgħu nibdew noħorġu waqt il-race weekends apparti il-programmi okkażjonali ta' botta u risposta season roundups u blandament ta' roundups li se nkunu qegħdin nagħmlu voldiri. Stay tuned il għaliex l-2024 ser ikun impenjattiv ħafna fejn tidħol Formula 1 għax insejt ngħidilkom ukoll jekk il-babin irid tellieqa minnu ta' dan il-kampjonat ser nkunu live minn fuq trakka jiġifieri fil-fatt jekk ma jinqala xejn f'Lulju ser inkun qiegħed Silverstone biex nassisti għall Grand Prix tal-Gran Brittanja u serħu raskom illi live feeds minn hemm ser noħroġ ukoll. Mela, ovvjament grazzi lil Andrew Wayne u l-Daisy tal-support li jagħtu wkoll biex noħorġu dan il-kontenut kollu, kif ukoll grazzi lil Dejan Debrinkat tal-logo il-ġdid illi għamlilna għal din is-sena. Lura d-diskussjoni u ħallejna taqtija tal-kampjonat ta' din l-aħħar parti. Huwa fatt magħruf illi Max Verstappen se jibda l-istaġun bħala l-favorit illi jirbaħ it-titlu raba' sena konsekuttiva. Biss ħanħu around mill-panel kollha prattikament hawnhekk bejn Sergio Perez u tnejn tal-Ferrari. Għalissa għax huma jidhru l-iktar akkreditati min taħsbu ser ikun l-isfidant ewlieni tal-Olandiż f'dan l-istaġun. Pierre, fidejk. Kif qabel naħseb qed irid jistenna naqra ħalli jara. Jiena forsi li xtaqt nirrimarka ftit ilu Wayne semma l-biċċa tax-xogħol tad-diżinn tal-karozzi. U nħabba l-Alfa Tauri għax kienet sister team tar-Red Bull nafu l-kwistjonijiet li kien hemm. U l-arbi naħseb waħda mid-disclosure factors li hemm li ġifieri avolja hemm kuntatt u kważi major shareholdings bejn li huma naħseb fattur interessanti li tajb insemmu wkoll li l-karozzi kollha ta' dis-sena kollha kkupjaw l-RB90 tas-sena li għaddiet u Red Bull ikkupjaw il-proġett falliment totali tal-Mercedes. Jiġifieri fejn is-sena li għaddiet il-Mercedes kellhom disin innovattiv kien flop totali, ġifieri daw kellhom ibidlu kollox, biss Adrian Newey bħal dejjem għax intom għattu daw it-teams ma jħarsu xejn xulxin. Fil-fatt huwa fatt li kull tim għandu fotografer. U ġieli l-fotografer ikun libes l-outfit tat-tim, u ġieli jkun libes pajżan. U da xogħlu li jieħu ritratti ta' ċerti components li hemm f'karozzi oħra. Adrian Newey nafuh bil-ktieb idur fuq il-grid u jieħu noti ħalli jara x'qed jagħmel ħadd ieħor. U fil-fatt iċ-ċajta kienet qalu mela l-proġett li kellhom il-Mercedes li ma ħadimx fuq ir-Red Bull qed jaħdem. U fil-fatt jekk naraw il-kunċett tar-Red Bull kif inhu speċjalment tas-sidepods, u għalli kellhom il-Mercedes sena li għaddiet imma highly tweaked, jiġifieri kważi l-airbox spiċċat. L-oħrajn ibda mill-Ferrari u Panizer kollha kemm huma kollha kkupjaw il-Red Bull tas-sena li għaddiet. Jiġifieri jiena naħseb li il-ħinijiet li rajna bejn żewġ sessions tal-lum
U s-sanara għada nibdaw namlu naqra cocktail. Imma the proof is in the pudding u naraw kif jitfew dak id-daw l-homor u tibda it-telliqa il-ħat li ġej u mbagħad nibdaw namlu il-homework tagħna. Xorta jkun għaddu kmini ta' ma naqas. Is-sibt, Pier, mhux il-ħadd. Sorry, s-sibt. Sibt. Importanti ma nitsewix. Is-sibt. Thank you, Andrew, tal-li korrekt. Illa ngħidu lin-nies hemm barra. Diskutejni qabel il-programm li d-bicċa xogħol ta' nħabba Ramadan, jiġifieri u nħabba. Eżatt, anke waqt il-programm. U s-sibt, fima kif tispiċċa telqa nibdew neħdu naqra ta' fide. Jekk Sergio Perez ħajkunx l-isfida ewlieni, naħseb it's a matter of character. Sergio Perez is-sena li għaddit beda tajjeb ħafna, imma mbagħad character-wise, psychologically beda jikrolla. Issa could be pressure minn ġod team stess, ġifieri kena l-Helmut Marko ħin kolli jaqlalu da left right hand center u kważi insulenta għaxu minn South America. These things hurt, ġifieri naħseb akka wieħed tnejn minni sedin jitkellmu jgħidu xulxin ukoll tweġġelet ellhom għandek xi ħadd li pubblikament joħroġ fuq il-mezzi tax-xandir jgħid isma' x'daqek u daqek u daqek u daqek. Ġifieri that doesn't argue well. Da kulħadd għaddemmu l-laħam u b'saħħtek kemm instaħtek mentally these things do affect you. Jiġifieri naħseb jiena mill-lat ta' sfida wieħed irid jara nara. Jiena nixtieq li għalaqas ma jkunniex ikonna mix and match. Jiġifieri xi ħadd minnkom tkellem fuq biex tar-rekord li għamlu Red Bull is-sena li għaddit. Jiena jekk dis-sena nara kull telli jirbaħ driver differenti u team differenti nkun kontent għax ngħid naqas għandna bilanċ. Li kollok dominanza hija tajba. U sfortunatament fis-suq tal-Formula 1 għal għażel l-aħħar 22 sena dejjem kien hemm dominanza, dejjem kellek team li rebaħ dak l-4 5 snin, u mbagħad jaqaf. Ġom il-Mercedes, jiġifieri kellhom il-Red Bull, il-Ferrari sfortunatament għamluha times 3 times 4 għax dawk idumu naħseb kull 20 sena qabel ma jibqgħu kampjonat. Jiġifieri wieħed irid tares lejn dak il-fattur Taljan li għandhom forsi għandhom calculators għandhom bl-abacus dawk mhux ħaġa. Il-McLaren ilhom merfu l-kostrutturi mill-1998 addirittura. Ġifieri, isma' kien tkellmu fuq il-Williams ukoll, ġifieri daw kollha għaddejjin. Wieħed irid jara naqra. Biss jiena ma nafx xi ħaġa tgħid dis-sena li ħanaraw kampjonat ħajkun iktar bilanċjat. Naħseb jiena il-mod il-karozzi kif jidhru ħanerġgħid il-Mercedes naħseb waħda mill-affarijiet interessanti li għandha hija il-wishbone ta' qoddim. Ġifieri għandhom xedin orizzontali ma' din angle. Ġifieri għandhom adjustable support minn isfel li qatt ma rajna bħalu fil-Formula 1, ġifieri dawn huma fatturi interessanti ħafna. Il-kunċett ta' Red Bull huwa ieħor u ma narmux il-Ferrari. Il-Ferrari jidher li għandhom bażi tajba. L-aħħar ħaġa fuq is-sibt li ġej, kont ħanerġgħilek il-ħadd Andrew. Il-ħadd li ġej, is-sibt li ġej, tkun interessanti u it-tires. Bahrain is a very abrasive circuit, ġifieri minn kwalinkwa aspett. Illum semmew li raġaw sprejjaw il-ramel biex ma jmur fuq it-trek. Ġifieri daħal jkun fattori ieħor interessanti li ħarsu għax il-komportament tat-tires bej s-sena li għaddit u din is-sena ftit li xejn inbidel. U hemmhekk tista' tibda tiggejġa, ma Antonello, intu bdejt il-programm għad 24 tellieqa. U naħseb jien dawn l-24 tellieqa ħanaraw storja waħda wara l-oħra. And I'm sure li we're going to see different stories. Speraw, għal-ġit ta' sport ukoll, għal-ġit ta' sport qed naraw, intom illum ħsattu il-Mercedes. Għadu kmieni, jider li huma ħarġu b'karozzarjat ħafna iktar kompetittiva mis-sentej li għadda, ikollna ngħiduha. Kredu l-sena ħafna dirett. Kmieni wis għal-risposta għalija irridu biex vera nieħdu kejl ta' min qiegħed fej. Antonello, nkun naqra spiteful. Immaġa jirbaħ il-kampjonat Lewis Hamilton, jieħu number 1 miegħu għand il-Ferrari s-sena d-dieħla. Naqra Toto Wolff, xerbatin, Melwiċċu l-fuq. Dik waħda. Però huwa minnu li qed tajt, Pier. Interessanti kif għalkemm f'kemm ilu jirbaħ il-kampjonati mal-Mercedes, qatt ma għażel li jieħu number 1 fil-karozza tiegħu. Sewwet tajt biss Max Verstappen qal wakkaw ma kienx ħajjeħdu.
Imma mbagħad nagħmlu l-computation kemm ħajħol mill-merchandise ġdid. Osgur, din jaf. Għaddiju tradizzjoni ta' allora rajt nagħmlu number 1 u ħanżommu. Anzi, jien niskanta li ma milix Hamilton, sinċerament, Dina li fil-passat. għandha tkun obbligatorja li defending champion isuq bil-1. Anzi, jiena Jien dik ma naqbilx umbat, dik ma naqbilx li għandha tkun obbligatorja. Anzi, nammur lura għal-numerazzjoni li kellna fl-antik il-Ferrari bis-27 u 28, il-McLaren Ullallu, bis-27. ħanamlu għaxar, ġifieri qabel il-numri kienu jiġu motija skont kif tiġi Fil-kostrutturi, niftakar. Issa kienu jagħtu ċerta concessions li ċerta numri kienu jinżammu. Kif tajjeb inti, il-27, ġifieri kellna Gilles Villeneuve, kellna l-LSI, kellna l-Ayrton Senna, kellna l-Ellen Jones, kollha kienu bil-27, daw għandna Hulkenberg. Hulkenberg, għadbi. Jien imma l-arbaħt il-kampjonat, naħseb tajjeb li tkun bil-number 1. Issa il-number tiegħek iżommu, jiġifieri jekk ismek għandi l-44 ħanżommu, imma naħseb bħala prestige, naħseb li tajba, jiġifieri dik il-biċċa tax-xogħol. Maħniex ħanaqgħu f'dak l-inkubu li kellna sfortunatament meta kien hemm dak il-perjodu meta mit Ayrton Senna fejn kellna at one time dejna ngħidu s'ma nagħmlu għax il-1 mhux jagħtem, it-2 mhux jagħtem, il-0 ħanagħmlu, ġifieri kien hemm. David Hill mhux kien ħadd 0 f'sena minnhom. Sentej. U tep li ngħidu li hemm ċerta numbers li huma miżmumin, jiġifieri fis-sens ta' min kien 17 fosthom. Ġifieri wieħed itajsi. Imma ifhem, this is something cosmetic. But again, just for the record, ġifieri Max Verstappen changed to 1 due to commercial value. Jien niskanta, Pierre, fil-fatt, assolutament minix sorpriż billi qed tajt dwar Verstappen. Li ma minx hekk Hamilton fil-passat, li ma biddilx għan number 1 għax nimmaġina għandha commercial value kbira. Ma bear in mind li Hamilton il-44 kien it was a bit of a brand name dejjem miegħu, jiġifieri. Veru LH44 tista' tajt. Kien hemm wakkaf something out of Formula 1, jiġifieri retain that, jiġifieri dik seta tkun bħala Eżatt, biex in-44 u. U li hemm fattur interessanti li għandna ħafna doubles fin-numri, għandna 22, 33, għandna ħafna 11, which is something 55, 77, fil-passat kellna 99 ukoll, passat millux ħafna x'kellna l-Giovinazzi. Fost oħrajn. Għaw xi xofera kofu di tan-numri, pereżempju tiġini frasi Lando Norris, pereżempju l-Ford. Inkupra jisu fil-logo ta' ismu. George Russell għamel xi ħaġa simili. Jisu tipo l-4 joqgħod eżatt bejnietom. Eżatt, George Russell, Wayne. Per eżempju, R63 jekk tara l-logo. Issa qed tara GR u 63 f'daqqa. ħafna forsi l-lum iktar minn qatt qabel inti meta tibda l-karting tażel il-number inti sakemm ma jkunx maħud. U mingħajr ma trid tifhem llum il-grafika ma dix kif. Hamilton mhux hekk kien. Mingħajr ma trid dik jisek tinkorpora part and parcel mill-identity tiegħek. Ġifieri ma konniex fi żmien meta niftakar il-Formula 1 jien nisma' jwaħħlulek number u il-helmet tiddiżinjah bil-masking tape u tisprejah biex il-luċi nafu biżejjed. Ġifieri naħseb Ayrton Senna waħda mill-affarijiet li ħoloq kien id-diżin tal-helmets, ġifieri daħal f'aspett biex ngħidlek ta' arti. Jiġifieri li għadha jsemma s'issa. Ma titifhem, xi ħaġa sabiħa. Jiena waħda mill-affarijiet ma naqbilx magħha, pereżempju, li hemm kontroll fuq id-diżin tal-helmets. Illum il-ġurnata il-helmets ewwel ħaġa saru arti, ġifieri jekk tarhom kull wieħed minnhom they give an identity. Mill-banda l-oħra mbagħad kultant hija l-uniku ħaġa li tista' tidentifika l-karozza minnu apparti il-kamera x'kulur tkun. Imma l-helmet ifhimha, Damon Hill kien jgħid isma' missieri kulħadd kien ikun jafu, jiena kulħadd kien jaf għax kien iktar ħaġa bażika. Imma llum il-ġurnata naħseb il-helmet sar work of art and it complements the car in a certain way. Ġifier ħafna minnhom kważi jiblendew mal-kulur tal-karozza. Jien ikolli ngħid naħseb qed tajt forsi ħabba għax jien taraf sewwi. Waħda mill-affarijiet li forsi li qed nitkellmu affarijiet kosmetiċi. Forsi ma taġobniex li ċertu karozzi n-numru ma jidirx ċar għas-sewwieq għax għalija n-numru jien bin-numri nkun naf is-sewwieq bl-amment sirt.
Għax issa li saru b'numru permanenti. Fil-fatt dik kienet parti minn regolament qabel sa ftit żmien ilu kien isma' n-numru tkun visibbli kull imkien. Illum il-ġurnata il-komportament tal-karozza apparti akka noskun ta' xi noskun ikollok parti ta' riklamar bil-kemm kun taf fejn n-number u mbagħad ikun graphic li ma xi symbol ieħor. Jiġifieri għamel żmien pereżempju kien bil-fors fuq l-end plate ta' wara tal-spoiler ta' wara. Llum il-ġurnata moraj xi tim tal-Formula Wieħed ittik l-end plate tal-spoiler biex nagħmel in-numru għajdek dak isma' dak jiswini bej 75 għal 73 miljun ta' jekk ikun jgħid fuq l-advert minn fuq s'isfel, ġifieri ma naħsibx advert. Imma rajt li sow kif qed tgħid inti Andrew, kultant tgħid isma' hemm valur tan-number għax fejn qed narah jien hekk mhux fuq it-television. U għax il-numru jgħinek t-distingwi bej sewi u ieħor. Alright, hemm il-liveries naturalment induna bej McLaren u Mercedes, imma bej sewi u ieħor jien niftakar fl-2021 kemm il-darba batejt biex niddistingwi bejn Hamilton u Bottas, per eżempju, l-imkien għabban numri. Ħaniħdok, Andrew, ħaniħdok ftit lura, inti tarom bil-kulur, immaġina jien qed nikkommenta tal-leqa tal-karozzi bil-karozzi kienu black and white. Għajdli. Oh, sgur. Kif qed tibda tiddistingwi bej karozza oħra, ġifieri taf kif? Imma insomma, that is part of the sport as well. Uġek. Wejn, il-kummenti tiegħek biex nerġgħu nixbdu lura s-suġġett fuq min jista' jkun l-isfidant ewlieni ta' Verstappen dis-sena. Naturalment għandu jkun Sergio Perez u għat-teammate tiegħu jiġifieri on equal terms Perez għandu id-dritt li dis-sena jikkompeti lil Verstappen iktar milli għamel is-sena li għaddiet. Ferrari diffiċli tgħid għax sena wara sena ituna false hope tipo fit-testing tal-staġuni jgħidulna li karozza tip signifikanti naslu tal-istaġun u jibqgħu jisom it-tielet l-aqwa karozza. Rajni għal staġun wara staġun jiena narawha mill-2017 l-hawn naħseb l-iktar eżempju ċar li tiġini frasi dan l-aħħar snin kien tal-2019 meta kulħadd kienet jgħajjat bil-karozza tal-Ferrari li hija l-aqwa fit-testing. Morna l-Awstralja. L-Awstralja u U rajna. għaxxammew xejn. Eżatt, u rajna Mercedes tiddomina. Iġifieri l-Ferrari jista' jkun li ġralhom sitwazzjoni bħalma jiġrilhom is-soltu għadna rridu naraw, però naturalment Perez għandu jkun ir-rivali ta' Verstappen. Bdejna nitkellmu fuq il-Ferrari, Pierre, ejja ħalli nidħlu naqra fid-dettall fuq is-sitwazzjoni tagħhom. Mela, fuq naħa għandek il-Charles Leclerc illi se jkun qed jagħmel minn kollox biex jimponi l-awtorità tiegħu fuq it-tim qabel ma jiġi Sir Lewis Hamilton. U minn naħa l-oħra, Carlos Sainz jisser qed juri xi sarraf bit-tama illi ġib kuntratt ma' wieħed mit-timijiet ta' fuq illi għandhom siġġu vakanti. Kif qed tara s-sitwazzjoni tiżviluppa fil-kamp Ferrarista dis-sena? Kif kellna fil-bidu tal-programm, il-fatt li ħabru Lewis Hamilton ġej daqshekk kmieni ma psychologically ma jirriflettix tajjeb, fis-sens ta' Carlos Sainz, kif għattajab inti, din is-sena he has to up his game, għax wara kollox jaf li s-sat m'għandux postu fl-ebda tim, għavri tissemmew ħafna timijiet li jridu, imma on paper għat mandu l-ħat, għalix għax ħat masterna li kien ħajkun hemm announcement daqshekk kmieni. Mill-lat ta' Charles Leclerc, naħseb kienet jiġu id-dubji tiegħu dal-long term contract li taw il-Ferrari li ħajbnu madwar u x-realtà jew le. Ġifieri dik naħseb waħda mill-fatturi li tefat iż-żewġ drivers lura. Lewis Hamilton qal isma' dal l-aħħar kampjonat tiegħi mal-Mercedes, I'm going to give it all. Fil-każ ta' Carlos Sainz, kif diġà ċennajt qabel, rest assured li mhux se jkun hemm l-ebda każ fejn xi ħadd ħajajdlu, isma' ħares, ġej Charles Leclerc warrablu naqra u isma' tiħnara ċans għax naħseb dak inħajdlhom isma' ir-radio mhux jaħdem tagħmel nisma' xejn. Tgħidli ma jistax jagħmlu affarijiet fil-karozza Sergio Perez semmejt psychological warfare, imma nafu biżjed kemm il-biċċa fuq il-karozza pruvaw fuq u waqfet meta mbagħad għadna isma' ġdiera ħajħodha Max Verstappen mela da waqaf darbit fit-testing ukoll. Din is-sena kien hemm każ u sal-bieraħ stess kien hemm każ
fejn kien hemm component fuq il-karozza li kienu din jittestjaw kombinazzjoni ittestjaw fuq ta' Sergio Perez. Jiġifieri xi ftit jew wisq dal-variable ta' Lewis Hamilton mhuwiex se jgħin it-tim. Jiġifieri żgur li mhux se jgħin it-tim. Mill-banda l-oħra, il-Ferrari dejjem hemm dak il-prestazzjonijiet ismanna karozza tajba, ħanirbħu kollox u da duħħan fl-arja. Ġifieri wieħed irid jara naqra l-andament. Jiena personalment li rajt għall-inqas fuq it-trek, il-karozza tidher aħjar minn tas-sena li għaddiet. Imma mill-banda l-oħra, wieħed irid jara l-improvements li għamel ħaddieħor. Ġifieri dak kulħadd improvement mis-sena li għaddiet. Forsi il-Red Bull għadhom ma konvenċewniex illum, ġifieri imma għadha tista' tkun storja oħra. Ġifieri wieħed irid jara naqra. Imma ħanerġa' ngħid, il-fattur ta' Lewis Hamilton li ħabru daqshekk kmieni għalija naqra vojta kienet, ġifieri setgħu. Kważi sparaw f'saqajhom għalija biha. Għal-fini tal-kampjonat. Ma naħsibx li għenet. Considering li teħħa Matteo Binotto, li ħanamlu ċarajna qatt maqbil li Matteo Binotto kelli l-ħatin principal. Matteo Binotto l-expertise tiegħu huwa fl-engineering, u ngħidlek kieku baqa' fl-engineering il-Ferrari kienu javvanzaw ħafna iktar. Jiena sħansita ma qbilx tkaċċariva bene li kien qed organizzat tim. Jiena ħanajlek, jiena b'rispett kulħadd wara neħħew Stefano Domenicali, ġifieri ma bdejt nara l-ħadd sabiħ minnhom. Issa tafu il-kuntattini ma' Stefano Domenicali, forsi qed nitkellem bil-passjoni, imma nafes the inside story what happened. U xi darba nitkellmu fuq id-dettalji. U hemmhekk tirrealizza kemm il-Ferrari huwa letteralment partit politiku fejn jidħol dak tip ta' amministrazzjoni. Mela, inti ġibt xi ħadd li għandek fiduċja fih għax jiena Fred Vasseur naħseb jiena huwa team principal li għandu l-esperjenza wkoll. Imma diġà tiċċaqċaq f'tem ta' xhur qed jgħid ħaġa u qed isir mod ieħor. Jiġifieri sa jiġri mit-tim. Ħanraw mul xi ħadd u ħandur madwaru jew da imlejnih biex jemma wassan ħanħallu hemm. Jiġifieri personalment l-iktar persuna li qed nara under pressure dis-sena bħala drivers huwa Charles Leclerc. Għax Carlos Sainz naħseb għandu moħħu hemm. He knows that he has been betrayed għala point blank, għal speċina stennejt li ħajtun il-kontrat. Issa, his betrayal can be clearly illustrated in performance if he has a competitive car, obviously. Milla ta' Charles Leclerc jgħid isma' mejtina dis-sena ħajkolli għadma. Is-sena d-dieħla mhux għadma ħajkolli għalli ħanimbux xrob qudiemi Lewis Hamilton. Wieħed irid jaraw, bis-segejn. Dik hija l-istorja tal-Ferrari, ġifieri jekk wieħed imur lura u jaqra l-istorja tal-Ferrari tirrealizza li sfortunatament il-politika dejjem ħadet amministrat iktar it-tim milli wara l-mewt ta' Enzo Ferrari. Waqt Enzo Ferrari ta' kellu l-politikanti tiegħu madwar imma naħseb wara l-mewt tiegħu jew forsi sentejn qabel ma miet l-affarijiet dewillu. Kif ġie Marco Piccinini ġol Ferrari, letteralment partit politiku saru. Mela, għaliex il-ħin ukoll wasal biex jiskadi, sjaw nofs ma nartaret. Jiena konsenti ngħidilkom kuni pecking order għal dan l-istaġun, imma jidher li għadu kmieni il-konsensus li ħaqna matul il-programm. Biss naħseb illi l-ewwel tlieta tistgħu ttuhom li għal kif taħsbu se jispiċċaw fil-Grand Prix tal-Baħrejn. Andrew, tibdiet Wayne u Jaraq Pierre. Sinċerament, iktar mill-li ngħid l-ewwel tlieta Grand Prix tal-Baħrejn, jien ħanissogra ngħid li forsi mhuwiex daqshekk riskju ta' imma li jien nerġa' nippretendi li Max Verstappen u Red Bull ħajispiċċaw drivers u constructors champions rispettivament, personalment. Għalkemm għadu kmieni ħafna, naħseb li they've got what it takes. Jien bħalek naħsibha. Nhar is-Sibt. Jiena naħseb jirbaħ Verstappen. Sinċerament laqqas naf it-tieni u t-tielet. Too close to call. Imma naħseb Verstappen jirbaħ. Ma noħodix bi kbira li konna xaħat tal-Ferrari, forsi xaħat tal-Mercedes, forsi Perez.
ma nafx telliqa waħda naħseb itqal u itqal biex taqta, sinċerament. Wejn. Bħal Andrew naħseb nemmen li Verstappen huwa l-favorit biex jirbaħ minkejja li f'practice għadu morix il-potenzjal kollu tiegħu. Perez it-tieni, Red Bull b'saħħitha u Perez għandu ħabta fil tal-istaġun ikun ħajja jagħmel li jkun saħħa tal-istaġun u bħala tipo ta' shock podium bħala Alonso. Għandi ma nafx għandi jisni fiduċja ġajt. Yeah. L-20 driver wara jedin, ġifiri tlita minnhom ħajkunu fuq il-podium. Jikunu minn ikunu, jien personalment, ġifiri at this moment in time, ħankun kontent. Issa jirbaħx Max Verstappen, jew jirbaħx Valtteri Bottas li pratikament impossibbli. Jiena dejjem hekk ngħid, jekk inti driver tal-Formula 1, jekk qiegħed pole position, jekk qiegħed l-20 post, naħseb għandi neħħi l-kappell u mbaxxi ras ngħid isma' mela dan huwa bniedem ħafna iktar superjuri, ħafna iktar minna, eżatt. Jiġifieri id-differenza li wieħed ikun world champion u liħor ikun qed isuq il-ħass forsi fl-aħħar. Imma jiena dejjem hekk ngħid, kull ma miġġa karsu tal-Formula 1 ħames laps. U nista' ngħidlek ma kontx nagħmel lap oħra. U meta tara daw id-drivers li għaddejjin, jiġifieri apparti li qed isuqu fuq is-circuit qed ibidlulek is-settings fuq id-dashboard 22-23 darba. Literalment I tisma' dawn huma superhumans and I think we should respect them, irrespective who wins or who loses. 100%. Here. Mela, nifqu hawnhekk grazzi lil Andrew Wayne u Pierre tal-li l-lejla attendew għall-programm. Grazzi wkoll tmur lill-sponsors tagħna li huma Beauty Wisdom, il-Katalan, Game Breaker u Your Beauty Essence, inħeġġixkom biex tużaw is-servizzi ta' dawn l-istabbilimenti il-direttament ukoll tkun qegħdin tgħinu l-kamra sportiva tkompli toħroġ programmi ta' interess bħalma qegħdin noħorġu. Infakkurkom ukoll dal-programm naw ftit ora ser ikun fuq il-YouTube channel tagħna, daqstant tinsewx subscribe bħalma titilfu xejn. Mill-programmi kollha li ħa noħorġu tista' tgħid ta' kuljum. Botta u risposta issa jirritorna fit-23 ta' Marzu fejn nerġgħu nibdew 23 fejn jidħol futbol qed nirreferu għal ħamis. Eżatt, 21 sewa. Tal-korrezzjoni biss nhar is-sibt l-ewwel nett niltaqgħu wara t-tellieqa għal video ta' reazzjoni tal-Grand Prix tal-Baħrejn u l-programm li jmiss ser ikun għada fis-7 u mhux fis-6 minħabba li fis-6 ikun għatem il-provi ta' kwalifikazzjoni li daqstant nkunu rridu nħorġu l-artiklu ta' reazzjoni għal kwalifiki fis-7 ma' Lorjana Brinkat u l-programm mill-ġimgħa tal-Kamra Sportiva fejn hemm ukoll noħorġu l-iskeda tal-programmi kollha li se jkollna l-ġimgħa d-dieħla. Sakemm nerġgħu niltaqgħu, jien Antonello Bela ma tfadalli xejn ngħidilkom ħlief grazzi tal-lejla segwejtuna il-lejl tajjeb u ħudu ħsieb. Ġim wassal lilkom bl-isbaħ xewqat ta' Beauty Wisdom, il-Katalan, Game Breaker u Your Beauty Essence.